Ajruplani militari Torok sparaw fuq ajruplan tal-gwerra Russu wara li l-qawwiet militari tat-Turkija qalu li dan tal-aħħar daħal fiż-żona tal-ajru tagħhom mingħajr permess. L-ajruplan Russu der nieżel f'żona mimlija siġar fit-tramuntana tas-Sirja qrib tal-fruntieri Torok. Il-Ministru tad-Difiża tar-Russja qal li l-ajruplan iġġarra fuq territorju Sirjan wara li ntlaqat minn missila li kienet sparata mill-art. Min-naħa l-oħra uffiċjal Tork qal li ajruplani tat-tip F-16 ġarfu l-ajruplan Russu li kien qed itir foli ta' 6,000 metru. Qal li din id-deċiżjoni ttieħdet wara li l-bdot Russu kien avżat għal iktar minn darba biex jirtira miż-żona tal-ajru Torka. Il-President Russu Vladimir Putin qal li din hija ritaljazzjoni minn dawk kompliċi mat-terroristi. Il-Pulizija Franċiża qed teżamina dak li jidher li hu ċinturin splussiv li jintuża għall-attakki suwiċida. Dan iċ-ċinturin instab fi triq f'Pariġi 10 ijiem wara 6 attakki mdemmija li f'lejl wieħed ħallew 130 persuna mejta. Qed jingħad li ċ-ċinturin huwa simili ħafna ta' dak li ntużaw mill-aggressuri fil-massakru u nstab f'żona minn fejn huwa maħsub li għadda suspettat wara l-attakk. Intant brabta mal-biża' ta' iktar attakki terroristiċi, l-Istati Uniti ħarġet twissija liċ-ċittadini tagħha kontra vjaġġar madwar id-dinja. Id-Departiment tal-Istat Amerikan qal li minn informazzjoni li għandu il-gruppi terroristiċi tal-Istat Iżlamiku, l-Al-Qaida u l-Boko Haram fost oħrajn qed jippjanaw attakki terroristiċi f'diversi reġjuni. L-allert se jibqa' fis-seħħ sa frar tas-sena d-dieħla u fih jingħata rendikont fuq kull pajjiż bil-Gvern Malti jinnota li dak li jingħata l-pajjiżi taż-żona Schengen huwa simili ħafna. Fl-istess ħin reġa' konferma li m'hemm ebda tarif li juri xi theddid fuq Malta. Sa dan it-tant il-Belt Kapitali Belġjana għadha taħt theddida serja u l-Prim Ministru Belġjan reġa' wissa li attakki terroristiċi jistgħu ikunu imminenti. Infatti l-iskejjel u l-metro baqgħu magħluqa tul il-jum. Huma mistennija jerġgħu jinfetħu l-erba', però l-ogħla livell ta' sigurtà mistenni jibqa' sa mill-inqas ġimgħa oħra.